Bilan li jitnaqqas l-iskariċ u jitħaffef il-proċess tat-tiġdid tal-karti tal-identità, l-Aġenzija Identità estendit dan is-servizz fil-lokalitajiet biex il-pubbliku jinqed aħjar u binqas skariċ. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri spjega li s'issa iġġeddu mal-119,000 karta tal-identità f'Malta u f'Għawdex li nħarġu 10 snin ilu. Żied li bkollox fadal jiġġeddu ma' 72,000 karta tal-identità, dokument li sar obbligatorju bil-liġi 49 sena ilu. Anka diġà billi morna f'diversi kunsilli f'Għawdex. Issa jmiss Malta diġà beda iż-Żejtun, hemm lokalitajiet oħra issa bħal Malfgura, Ħażabbar u lokalitajiet oħrajn li jmiss anka għaliex il-ħsieb tagħna huwa li f'Malta kollha immorru issa fil-kunsilli lokali sabiex inkunu eqreb għan-nies sabiex jagħtaw dak is-servizz. Għaliex lan tagħna huwa li sal-aħħar tas-sena min għandu jġeddet il-karta l-identità tiegħu iġeddidha fl-iktar post viċin tiegħu nagħtu kemm jista' jkun il-kumdità lin-nies sabiex jieħdu dak is-servizz sabiex naraw li sal-aħħar tas-sena kulħadd f'pajjiżna ikollu karta l-identità tiegħu imġedda. Il-Ministru Camilleri qal li għall-kuntrarju ta' dak li kien jiġri qabel meta l-Maltin u l-Awċin kollha kellhom il-karta tal-identità skaduta, l-Aġenzija Identità illum qed tagħti priorità assoluta u għalhekk investit sew fl-għodod u fil-ħaddiema biex jiġġeddu l-karti tal-identità. Il-Kap Eżekuttiv ta' Identità, il-Kurunell Edric Zara, qal li se jitħabbru iktar kunsilli lokali minn fejn ikun jista' jsir it-tiġdid. Mela qabel riġna bl-inizjattiva li meta l-ID card tkun lesta wieħed jiġbora mill-ħabs ta' service.gov. Issa morna pass oltre li biex inti iġġeddida itmur fil-konsill lokali biex iġġeddida. U mbagħad kif tkun lesta ħaterġa' tiġbora minn fejn tixtieq inti bħal ħabb ta' service.gov. Qed nagħmlu dan raġunu aħna ġvera nemmnu li rridu nkunu iktar viċin tal-pubbliku. Il-Kurunell Zara komplejt li identità trid tnaqqas l-iskariċċ għall pubbliku biex bekk min ikollu bżonn iġeddet il-karta tal-identità ma jkollux għal xiex imur Gathered House bla tal-bajda imma jġeddidha mill-lokalità fejn jgħix.